Il-verġinità konsagrata hija waħda mid-doni sbieħ u għolja illi l-mulej sawwab fuq il-Knisja. Sa minn żmien l-Apostli insibu nisa li ddedikaw ħajjithom lill-Alla f'ħajja ta' verġinità għas-saltna ta' smewiet. Il-ħadd fil-għaxija għall-ewwel darba f'pajjiżna żewġ xebbiet kienu kkonsagrati barka solenni permezz ta' ritwal illi juri l-valur tal-ħajja verġinali bħala sinjal tal-Knisja arusa marbuta ma' Kristu. Anna Galja illi hija minn Ħalaxa u Kathleen Spiteri illi hija minn Birkirkara ispiraw ruħhom mill-istil ta' ħajja illi għażel għalihom Kristu. Fil-Katedral tal-Imdina dawn iż-żewġ xebbiet ġew ikkonsagrati skont ir-rit tal-Ordo Virginum. Il-Verġni konsagrata hija dik li bil-konsagrazzjoni tagħha lill-Alla tingħata għal kollox lilu bħala arusa ta' Kristu fil-qadi tal-Knisja. Kien fl-ewwel ta' Settembru tal-2009 wara żmien ta' discerniment illi l-Arċisqof Pawlu Cremona ħareġ digriet bl-approvazzjoni tal-linji gwida u l-programm ta' formazzjoni għal dawk li jħossuhom imsejħa illi ħadnu din il-forma ta' ħajja konsagrata. L-Arċisqof ukoll ħatar lil Patri Xarlo Camilleri bħala delegat tiegħu għall-Ordni tal-Verġni li sal-lum qiegħed isegwi dan il-grupp ta' xebbiet fid-discerniment tagħhom permezz ta' laqat, seminars u rtiri ta' formazzjoni.